L-4 ljuni u pantera li ġew rapportati li qegħdin jgħixu fi stat ħażin fin-naxxar fil-fatt qed jiġu mitmuwa u jinsabu taħt is-sorveljanza tad-Direttorat għar-Regolamenti Veterinarji u l-Pulizija. Fil-fatt id-Direttorat ikkonferma kif ittieħdet azzjoni ta' nfurzar e kif l-annimali eżotiċi qegħdin jingħataw l-ikel u x-xorb meħtieġ filwaqt li kien żgurat li s-sit fejn jinsabu huwa wieħed siguri kemm għall-annimali nfushom iżda anke għall-pubbliku ġenerali. Kru ta' dan l-istazzjon żar il-post fejn jinsabu dawn l-annimali eżotiċi wara li fl-aħħar sigħat ġew informati bil-każ l-awtoritajiet konċernati. Fuq il-post fejn se tintlemaħ il-preżenza tal-Pulizija tkellimna mal-attivista Altea Gallia li spjegat kif dan il-każ ġie rapportat. Propju l-ġimgħa li għaddiet irċevejna filmat fejn kien jidher il-jun ġo Gaġġa fid-Dlam u għaldaqstant aħna ġejna fuq il-post biex nirverifikaw il-sitwazzjoni kif inhi qabel ma nallarmaw l-awtoritajiet u ovvjament naraw x'inhu eżatt is-sitwazzjoni. Fid-dawl li l-annimali jinsabu f'post privat, id-direttorat ġie informat minnu fih kif kien ikkonfermat li saret spezzjoni fuq is-sit minn diversi awtoritajiet bil-għan li s-sitwazzjoni tkun riżolta. Imma Tuesday ġejna hawnhekk kien hawn il-Pulizija, CPD u kien hawn VRD u l-era wkoll li kienu qegħdin jinvestigaw jaraw eżatt x'ġara. Mill-filmati bdejna nindunaw li hemm iktar mill-1,000,000 wieħed għaliex l-ajtiet kienu differenti u l-ħalq tal-iljum bidix jiċċaqlaq u għaldaqstant ġie r-riżultat li hemm 4 iljuni u pantera. Gallia komplet tispjega kif l-annimali se jibqgħu jinsabu f'posthom sakemm tinstab alternattiva flimkien mas-sit. Palissa, ovvjament dawn l-annimali ħajbqgħu jinżammu hawnhekk taħt is-sorveljanza tal-Pulizija qed jiġi xi ħadd jitmagħhom kuljum sakemm tinstabilhom soluzzjoni. Il-kellima għal-Ministeru responsabbli mill-ħarsien tal-annimali konfermat ma dan l-istazzjon li bħalissa dejjem taħt idiet biex ikun assigurat il-benesseri ta' dawn l-annimali fil-waqt li fissijat u l-ġranet li ġejjin mistennija li jittieħdu l-passi kollha neċessarji mhux ikun esklus li jittieħdu azzjonijiet fil-konfront ta' sit l-annimali bil-għan li dan jirregolarizza ruħu u l-annimali jkunu jistgħu jgħixu ħajja diċenti.